Nettefem jiprezenta Mikil Gonzi Biografija minn Louis Cilia dwar il-ħajjam għal tal of Mikil Gonzi u Publikazzjoni Klab Kodba Maltin Taqra Maria Sultana Gonzi joffri l-kontributti għaw fil-gwerra. Is-saċerdot Mikil Gonzi, Ma naqas mill-li l kontribut tijaw f'din il-gwerra għalilaw, li rat tant t tixrit ta' dem u hela ta' ħajja. l fost waqt li l ġlit fi Franza kien fl-aqwa tijaw u kien fuq lanċa jaqsam miċċat ta' bormla għal-belt u għem il taqma Don Giuseppe Darmanin li kien jgħamil il-ħidma pastorali tijaw fl-Isla u li kien eks kollega tijaw pala studenti fis seminarju Don Giuseppe għallu li kien tħajjar li jitla Franza, pala kapillan militari, biex jati lajnuna spirituali l-dawk il-soldati għallijati li kienu għetja ffacċaw il-mewt kol-jum. Kienem diversi saċerdati uħra, Maltin li diġa kienu għetja ħatmu pala kapillani mal-armata angliza, fi zoni ta' gwerra fi Franza u postijiet oħra. Gunzi, li għatfħajtu ma kien ni esmi l meta sema dan il-klim minn Don Giuseppe, mal laj tħajjar u ftit wara għamil appuntament mal l inkarigat tal-militar Inglis Malta biex esprimi xew għatijaw li jipparteċipa bħala kappillan militari fil-front tal-gwerra barra minn Malta. Numru ta' Maltin kienu ġamarru bħala kappillani militari fi Franza u fil-Dardanelli. Gonzi ġi ċettat iżda l arġis of Mauro Karwana ma liċaħallieħ jitlaq minn Malta u lek kellu minn flok jiservi bħala kappillan militari f'Malta bis. Forsi l-arċiż of kien diġa qed jara futur importanti għal Gonzi u ma ridx jissogra li jitilfu. Madon Gonzi kienu applikaw numru ta' saċerdoti żgħar oħra biex imorru fil-front Franċiż, iżda minħabba dak li kien qed jiżviluppa fid-Dardanelli, il-vapur tagħhom hospital ship ġie ddevjat lejn it-Turkija mill-awtoritajiet militar Ingliżi fejn ġie ittorpedinat mill ladu u għeri din il-kosta torka bħafna tal ta' taħajiet, inkluzi xi saċerdoti mal-tin. Gonzi se bħuħda. bwaħda. Gonzi serva bħala kappillan militari fl-isptar tal-imtarfa. Kera dar zejra fl-imdina biex ikun viċin l-isptar u s-seminarju fejn kien għadu jallem ma kienx joqtlu ranka fil-periklu kbar ta' infezjoni pal meta faqqet l-epidemija tal-influenza imsejħa l-Ispanjola li tefet ħafna soldati u nis fil-periklu tal-mewt, għax kienet kontagjuza ħafna. U kien jersaq lejn il-pazjent min arbiza u jamministralu il-ħtiġijiet spiritualitijaw l-unika prekawzjoni li kieniju, kien jieħu dik li juża qasba twila jew virga biex jaqarben il-pazjenti morda b'dan il-mart tant infettiv u jara li kemm jista' jkun iżomru fiżikament nadif qabel u wara xi mal-pazjenti ma dan il-periodu Gonzi kellu ħafna esperjenzi li baqgħu impressjonati f'moħħu b'soldati mkisra bl-aktar mod orribbli bl-effetti tal-bala l tal li wieħed qatt ma jara bħalhom matul ħajja normali. is sofferenz u il-korraċ ta' dawn is-suldati kienu jimpressjonaw lil kulħat li kienu kollu x'jaqsam magħhom. Dum kien kienu jieħu l-opportunità biex jagħmel il-missjonijiet spiritwali waqt din il-ħidma U kellu l-ferħ li jesperjenza diversi konverżjonijiet fuq is-sodda tal-mewt ta' dawn is-suldati. L-Arġis of Karwana kompla jimpressjona ruħu bil-kwalitajiet tajbin ta' gonzi u ta' fajni bla bl-aktar serjeta. Meta faqqet l-epidemija Spanjola, l-Arġis of kien diġa beda l-vista pastorali tijaw madwar Malta. Il-kanċillir tijaw matul din il-vista inħa u koll mill-influenza Spanjola u baqa vittma taħħa bil-limit ftit wara. Monsignor Karwana ma lajr ħatar lil Dummikil il-gonzi biex joħodlu postu. Kienet l ewwel ħatra ta' kil-egg viċin tal-Arġisqof u kienet turi kemm kienet kibret l-istima tiegħu fajnejn Monsignor Karwana. Ftit fl-1919, Monsignor Karwana ħatru kol difensur vinkuli fuq kawzi ta' -zwiġijiet. Il-gwerra ġi proposta varji f'Malta. L-ekonomija f'Malta ħadet ir-ruħ bil-gwerra. Daħlu ħaddima ġodda biex ilaħqu ma' xogħol kbir li rrid isir fit-tarzna. Daħlu wkoll nies mal-armata u mal-forzi navali Ingliżi kif ukoll ġew impiegati nies fuq xogħol fil-privat li nħoloq f'daqqa fil-pajjiż kollu ħafna minn dawn il-ħaddima għedu fuq xogħol mhux fiss. Walek, da setaw u għalhekk dawn setgħu jitkeċċew meta ċ-ċirkustanzi jitbidlu u jonqos ix-xogħol. Kif fil-fatt ġara hekk kif spiċċati l-gwerra. Tqabdu n-nies oħra biex jaħdmu fl-isptarijiet Ingliżi li xterdu ma' Malta kollha biex jilaħħu mad-domanda kbira għas-servizzi mediċi u ta' kura l feruti li kif edna aktar qabel bdew ġejjin Malta f'numru kbir miż-żoni ta' gwerri fid-Dardanelli u minn postijiet oħra madwar il-Mediterran fejn il-gwerra bdiet tixtered b'ritmu maġġel fit-tieni fazi tagħha. Dik il-kwantità kbira ta' nies barranin f'Malta, il-ħtieġa ta' servizzi ta' kull kwalità u l-bżonn ta' xogħol u l-prodotti Maltin b b'mod konsiderevoli matul il-gwerra speċjalment waqt li bdew jizvolġu l-ġrajiet imdemmija fil-Balkani. Din l-attività ekonomika kollha kellha tieħu majnata qawwija l-isfel, E kif spiċċat il-gwerra. Filli l-port il-gbir kien mimli b'vapuri tal-flotot navali, tal-allejati, dawk ingliżi, franċizi, taljani u waranke ġapponizi u wara l-waqfin tal-ġlied din l-attività kellatija fħessrem e kif dawn il-flotot telqu lura l-impajizom u baqaw bis f'portijiet maltin dawk ingliżi fil-kas tal-Inglisi, dawn sammew il-flotta tal-Mediterran f'Malta, imma b'mod ridot ħafna fuq dak li kienem fi żmien il-gwerra. Naqas ukoll sew ir ta' Malta bħala infermiera tal-Mediterran u ħafna mill-pazjenti barranin irritornaw lura l pajjiżhom minn nfejja, min kważ nfejja u minn dizabli għal bqija ta' ħajtu. Dan kollu ġob nixfa ekonomika fuq Malta li xuttat ħafna kapijiet tal-familja mitħul tal-flus regolari biex ikunu jistaw jajxu l-familji numerużi tagħhom. B'kawza ta' dan kien hemm qat kbir mal-pajjiż kollu u ħafna ħaddiema li spiċċaw bla xogħol kellhom jemigraw biex ikunu jistaw ikomplu jmantnu l-familji tagħhom mod diċenti. Dawk li baqgħu Malta żiedu man numru kbir ta' nies qiegħda kif ukoll żdiedu dawk bil-ġuħ dawk fit batija u madan kullu kollu zdit id ta' tan nies is sinsla soċjali tal-pajis bdiet titerra u beda jirrenja sens kbir ta' frustrazzjoni u rabja fil-poplu li kellu jwassal f'qasir żmien f'xi forma ta' zbrof. Mill tal ġlid politiku lokali, il fat li f'din il-gwerra Ingliżi u Taljani kienu fuq l-istess naħa tal-konflitt, ikkontribuxxew mhux ftit biex tirrenja għal periodu relativament qasir għalja aktar kalma fil kaldarun politiku malti. Iżda kienet kalma fil wiċ bis li għal ftit għamxet li l-ħafna taħdan il wiċ plaċidu kienu għadhom i problemi kbar u dawn kienu lesti li jizbruffaw e kif iċ kostanzi jitbidlu għal-ħazin fil-fagġara dak li dawk il-ftit brasom floka f'Malta kienu ilom ibassru samil bidunet tal-gwerra. Jiġifieri li dik l-attività ekonomika kollha kienet oxra artifiċjali li taqa' hekk kif tispiċċa l-gwerra. Lejn l-aħħar parti tal-gwerra il-kbira innu qasijiet fis suq malti ikkawzati minn restrizzjonijiet fl-attivitajiet merkantili fuq il-bahar, partikolarment fil-Mediterran, minħabba l-gwerra fil-Dardanelli, ġabu skarzet kbira fil-provisti tal-ikel u affarijiet uħra essenziali għal-ħajja ta' kul-jum. L-skarzetza ġabet l-għol tal-ħajja, bejħ u xiri minn taħt jew illegali ta' kull kualità ta' oġġetti in nies bdew igergru u kien hawn għalja ta' skuntentizza fil-pajjiż kollu billi l-ġuħ beda jaf assew speċjalment fuq il-familji tal-ħaddiema li kienu jiffurmaw il-proporzjon kbir tal-popolazzjoni Maltija. Il-faqar l-ġuħ kienu jidru ma' kullum kien imma b'mo speċjali madwar li bliet tal-port il-kbir fejn in nies ma' kellomx mezzi kif isibu ikel sostitut waqt li fl-irħula nis kellhom sorsi ta' prodotti agrikoli, kemm tal-ħaxix kif kol tal animali Fuq xix jaqaw u li ħafna każijiet kienu jipproduċuhom huma stess fl elieq tagħhom. min l-oħra, il-qamħ ta' Russja kien kważi spiċċa kollox minħabba li xterdet hemmhekk il-gwerra bil-qawwa kollha tagħha. U war minnek lejn l-axħar parti faqet ukoll il-rivoluzzjoni bolxevista Dan kollu ikkawza disastru fħafna setturi tal-produzzjoni tal-Russja, blaktar mil-quta kien dik tal-bedja, taqsim mewlenija fl-ekonomija ta', fl ta dak il pajjiż enormi. Biex inaqqas id-batija tan nies il-gvern koloniali f'Malta permetta li l-prodott importat tal-qamħ għal tal-produzzjoni tal-ħobs lokali jiġi mħallat ma' prodotti oħra tal-ikel biex il-prezz ma jitlaġ b'mod esagerat konsegwenza il-ħobsa maltija tilfet il-ħlewa u t-toma speċjali tagħha kif ukoll il-valur ta' nutriment tagħha u beda jqum ħafna t-gergir u bdew anke il-protesti. Is-soluzzjoni il immedjata iżda kellha tkun li l-Gvern jissussidja l-ħobs imma l-xi raġuni dan mamlux u l-iskuntentizza fil-pajjiż komplet tikber. In-nies li kienu mdorin jiklu l-ħobza Maltija li tjubija tagħha ma tħallata maġen, xejn, bdew lanqas jistgħu l-ispeċi ta' ħobza ġdida li issa kien hemm fis-suq. Din is-sitwazzjoni jispjega tajjeb ħafna il prokuratur Legali Ċikku soppardi li f'seduta tal konsil tal-Gvern għalhekk maqlub minn oriġinali bit-Taljan. Aħna nafu li dan l-aħħar il-prezz tal-ħobs tela Min ħames soldi u jew ħames soldi u 3 kwarti sa seba soldi ir-ratal, waqt li qabel il-gwerra da ma kienx aktar minn 2 soldi u nofs. Għalek, jekk qabel din iż-żieda il-prezz tal-ħobs kien diġa projbittiv għal ħafna, illum ġi projbittiv għal fqar kollha. Il-ħobs u li kellewlini tal-klassi tal-fqar tal-gżira u kap tal-familja li għandu salarju ta' zew ċelini, sa' tlet ċelini kull jum u jirrit jitma il-mara u tlita, erba, jew ħames itfal li se jkun zgur kostret li jkun nom għal-ġuħ b'dawn il-prezzijiet ek eżorbitanti li jirrit taħallas sal-ħobs. U wieħed għandu osserva li l-bnidem ma jieġbis bil-ħobs u għetnejtek fil-sens l-aktar letterali tal-kelma il-gvern għamil minn kollox biex jirazzan il-kommerċ ta' dan il-ġeneru. U aħna naraw fil fatt kif ġew imposti il miżuri għal dawn l-iskopijiet. Aħna naraw li dawk li abbużaw mill kummerċ tagħhom billi jagħmlu prezzijiet eċċessivi jiġu kastigati bla ħarax u oħrajn sa' nsitra tiġi mneħħija jew sosbiża lilhom il-liċenzja. Is-sitwazzjoni bdiet tidher aktar kera mill-li kienet billi ċertu importaturi magħrufa, speċjalment dawk tal-qamħ, dehru li qed jagħmlu bejta mdaqsa ta' flus mis situazzjoni prekarja tal-poplu. Kif indika b'mod mill-aktar ċar il-membru fil-Kunsil tal-Gvern Ċikku Azzoppardi -so kif ikkwotat hawn aktar il fuq Barra minn dan, il-problemi kostituzzjonali u politiċi ma kienux naqsu, anzi. Aggravaw fid-dawl tal-impozizjonijiet u d deċiżjonijiet mhux popolari li l-gvern kolonjali kienet jagħmel kontinwament biskuża tal ħtiġijiet straordinarji tal-gwerra. L-iskuntentizza kbira tal-poplu waslet biex il-politikanti Maltin kemm dawk stabiliti kif ukoll dawk ġodda li daħlu fl-arena politika Maltija f'dawk iż-żminijiet jieħdu l-opportunità unika biex jiresqu l-aġenda tagħhom ta' aktar gvern rappreżentattiv kif ukoll iqajmu kwistjonijiet antiki oħra. Herbert Ganado jiddeskrivi dawn iż-żminijiet hekk. Il-prezzijiet kienu telajn dejjem. Il-bord hawn qed jirreferi għal dak il-bord li kien jiffissa il prezzijiet Kien jagħmel hiltu imma meta ċerti affarijiet bżon jonqsu u jkun hemm ħafna jriduhom jiġri li l-affarijiet jinħbew u jimbijaw bil-black market. Għadkom kem smajtu? Mikil Gonzi. Biografija minn Louis Cilia dwar il-ħajjam għal tal-Arċis of Mikil Gonzi użminijietu. Publikazzjoni Klab Kodba Maltin. Ari, Maria Sultana.